Insellmilkom illum se nkun qiegħda nitkellem dwar l-importanza tal-kura u prevenzjoni tal-qalb. Kif tafu, sfortunatament il-mart fil-qalb huwa l-akbar kawża tal-mewt. Sfortunatament, ħafna nies jaħsbu mart ieħor imma l-verità hi li hija il-qalb, il-mart tal-qalb li huwa l-akbar kawża tal-mewt f'pajjiżna. U din tal-limta minant il-kardiologu Dr. Robert Xwireb, nirringrazzjak li ġejt magħna għal ħafna snin din tal-limta minn għandek. Jiena kont naħseb li l-kanċer l-iktar li joqtol, però ċifri juru mod ieħor. L-ewwel net grazzi li ġejt magħna Dr. Xwireb. Is-sitwazzjoni din is-sena għadna għaddejna l-ewwel xarej qegħdin fix-xahar ta' Marzu issa. Kif inhi l-istampa meta mqabbla mas-snin li għaddew is-sitwazzjoni tal-mart fil-qalb il-pazjenti qed jiżdiedu qed jonqsu kif inhi l-istampa bħalissa? Li nista' nirrifera għalihom huwa l-istatistika li ħirġa mis-snin ta' qabel. U mis-sena li għaddiet sfortunatament mhux qegħdin naraw li xi tnaqqis fin-numru ta' pazjenti li kollhom l-attakki tal-qalb. Aħna dejjem naraw madwar 600 li kollhom attakki tal-qalb li konna bżonn nitlu biex niftħulhom l-arterja. Dak li aħna ngħidulu fis-sena. Dak li ngħidulu aħna ST elevation myocardial infarction. Jifieri jkun hemm arterja miżduda kompletament u konna aħna nitlu biex niftħulhom l-arterja. U konna naraw madwar xi 1600 li jitlu l-isptar minħabba qalbajjena. 1600 fis-sena. U raġuni li kollhom qalbajjena ħafna minnhom tkun minħabba li jkunu għaddew minn xi attakk tal-qalb li ħallit ferita fil-qalb u allura l-qalb il-pompa ma tieqpax taħdem kif tkun. U din hija ħasra, kif dejt sewwa inti, il-mart ta' ċirkolazzjoni, meta ngħidu mart ta' ċirkolazzjoni qed nitkellmu fuq djuq tal-arterja tal-qalb, djuq tal-arterji serin lejn il-moħħ u dawk riżultaw fil-puplesija, strokes, djuq tal-arterji tas-saqajn u tal-idejn, il-peripheral artery disease. Aħna ndaħluhom kollha flimkien, tgħidli puplesija attakk tal-qalb, ndaħluhom flimkien għax il-kawża hija propju l-istess fejn jidħol djuq tal-arterji u l-istess kawża. Il-kawża aħna ngħidulhom non-communicable diseases biex niddistinguhom minn infezzjonijiet. U meta qed nitkellmu fuq dan mart, l-ħasra kbira hija li l-maġġoranza tagħhom huma preventable, nistgħu nevitawhom. Però sfortunatament m'aħniex qegħdin nagħmlu dak il-biżejjed sforz biżejjed bħala individwi anki bħala poplu biex innaqsu l-attakki tal-qalb f'pajjiżna. Naf li inti barra li inti kardiologu, inti wkoll għal diversi snin tinvolvi ruħek sew biex tqajjem kuxjenza għall prevenzjoni tal-mart tal-qalb. X'inhi għalfejn wieħed jimrat bil-qalb? Ħafna drabi ġieli semmi inti l-obeżità, l-pressjoni għolja. X'inhi l-iktar li tinkwetak meta inti tara nies sfortunatament ġieli imotulek ukoll sfortunatament ukoll ma xikun tard wisq jien nista' nifhem għax sfortunatament ommi hekk mietet b'attakk qawwi tal-qalb. X'inhi huma l-aktar affarijiet li qed jinkwetawk li inti qed tgħid li bħala poplu għadna qisna ma fimniex biex nieħdu ħsieb saħħitna biżżejjed għax fimtek sew jiena. Jiena nemmen li aħna bħala poplu nafu x'irridu nagħmlu. L-isfortuna huwa li ma nagħmlux dak l-isforz biex naslu hemm. Meta nħarsu lejn l-istatistika naqbdu t-tabakko, it-tipip. Nafu li għamel ħsara, nafu għax qiegħda miktuba fuq il-kaxxa li nixtru bil-sigaretti fiha. U hemm miktub fuq il-kaxxa, it-tipip joqtol. ċara u tonda. U xorta nkomplu pejpu. U meta naraw l-istatistika matul is-snin, mhux qed naraw l-ebda nuqqas fin-nies, persentaġġ ta' nies li jpejpu ġo pajjiżna. Anzi, sfortunatament qegħdin naraw ċertu żieda fejn jitlu n-nisa li jpejpu. U meta nipparagunaw mal-bqija tal-Ewropa qegħdin mill-lar fejn jidħol is-sigaretti. Semmejt il-peace. Fil-peace l-istess ħaġa. Sfortunatament maħniex qegħdin naraw nuqqas fil-problema tal-obesità f'pajjiżna. Semmejna l-eżerċizzju ukoll bħala eżerċizzju meta nipparagunaw mal-bqija tal-Ewropa, meta naraw kemm nagħmlu eżerċizzju, aħna ngħidu li għandna nagħmlu almenu 150 minuta ta' mixi fil-ġimgħa.
li jiġi jisu nofsija 5 ijiem fil-ġimgħa. Almenu nofsija 5 ijiem fil-ġimgħa. U meta nipparagunaw kemm qegħdin nagħmlu aħna ma dak li jagħmlu fil-qbija tal-Ewropa, qegħdin verament mill-inqas li qegħdin nagħmlu bħala ħin ta' eżerċizzju. Mela fejn jidħol l-isforz min-naħa tagħna, sfortunatament nafu x'iridu nagħmlu, imma sfortunatament mhux qegħdin nagħmlu biżejjed sforz biex naslu hemm. Hija inkwetanti fil-fatt. Dr. Xwiereb, l-inkwiet, l-istress, jinda ġili rajt rabta, ma jina minix bħalek, m'għandix l-arfien u ma studjajċ bħalek. Hemm rabta bejn l-istress u l-mart fil-qalb? Indubjament hemm. Fil-fatt hemm ċertu kondizzjoni li hija relatata direttament ma' stress qawwi tal-mument. Dil-kondizzjoni aħna ngħidula Takotsubo. Takotsubo għax meta tiġri jkun hemm attakk tal-qalb li ħalli l-qalb ma taħdimx għal ċertu żmien u tiġi jisa x-xibka li l-Ġappuniżi jaqbdu l-qarnid biha. U allura ħadet l-isem ta' Takotsubo. Tagħmel l-angiogram ta' dak li jkun u ssib ħafna drabi li l-arterji jkunu normali. X'ikun ġara? Jkun hemm event bħal mowta tal-maħbub jew maħbuba ta' dak li jkun, ċertu stress qawwi li mħabba l-emozjonijiet kbar li jkunu għaddejjin, mħabba l-adrenalina li jkun għaddej, parti minn importanti tal-qalb ma tiqpax taħdem. Li hemm tajjeb huwa li dak li jkun meta jieħu l-kura u joħroġ minna, l-outcome ikun tajjeb. Imma iva, l-istress jista' jkaġuna djuq tal-arterji tal-qalb. Però sa rridu noqogħdu daqsxejn attenti, x'inhu huwa stress? Għax inti jista' jkollok xi ħadd li mbagħad jagħmel xejn, unemployed, ikollu ħafna iżjed stress minn xi ħadd li tara ħaddej non-stop għaddej u tajdan kemm għandu stress. Għax l-inkwiet li m'għandux xogħol, ma l-inkwiet li dak li jkun m'għandux biex jgħix il-familja hija aktar stressful, ħafna iktar stressful bix-xogħol ta' kuljum. So stress huwa xi ħaġa li jiddependi mill-persuna, mill-individwu. Dr. Xwiereb, nirringrazzjak datin ħafna informazzjoni interessanti. Xtaqt li nagħlqu b'appell minn naħa tiegħek biex aktar nies ipoġġuha f'moħħhom u jagħmlu daw il-passi żgħar bħal nofsija mixja kuljum, jgħodu attenti x'jieklu, jieħdu ħsieb saħħithom, jibbilanċjaw bejn ix-xogħol u l-ħajja. Appell minn naħa tiegħek. Mela, nafu x'inhi l-kawża tal-attakki tal-qalb, huwa t-tobakko, it-tipjib, l-obeżità, nuqqas ta' eżerċizzju, it-sokkor, il-pressjoni, il-kolesteroli. X'irridu nagħmlu? Number one, irridu nieħdu preventive measures, irridu morru niċċekkjaw. Għandi pressjoni għolja għax ħafna drabi ma tħoss xejn, għandi t-sokkor għax ma tħoss xejn, għandi xaħan fid-dem għax ma tħoss xejn. Mela number one irridu nibdew billi niċċekkjaw, irridu niċċekkjaw b'mod regolari, mhux iċċekkjajna darba. Meta konna għadna saru lesti, irridu niċċekkjaw almenu darba darbtejn fis-sena. It-tieni ħaġa, irridu nieħdu azzjoni. Meta qed ngħidu nieħdu azzjoni, nagħmlu d-dieta, nagħmlu l-exercise, niklu healthy, imma mhux kwistjoni ngħidu ieħ nagħmlu xahar, xahrejn, naqasna 2 kilos, 4 kilos u nifqu hemm u nerġgħu mmorru dwar d-dieta li konna. Trid tkun a lifelong process. Ma nħobbx nitkellem iżjed fuq dieta, ma nħobbx nitkellem iktar fuq l-eżerċizzju tal-mument, inħobb nitkellem fuq healthy lifestyle. Għandna ngħixu healthy lifestyle. U inkomplu fejn hemm ċertu affarijiet nistgħu nieħdu ħsieb bħal sigaretti, bħal l-alkohol li nafu li wkoll l-alkohol relatat mal-mart tal-qalb. Innaqsu billi nwaqfu s-sigaretti u naqsu l-ammont ta' alkohol li nixorbu. Dr. Xwiereb, nirringrazzjak tal-ħin li tajta naf kemm għandek hemm djarju pakkjat grazzi tal-ħin li siftna. Dak kien Dr. Robert Xwiereb fejn tkellimna dwar il-mart tal-qalb. Grazzi li kontu magħna.